L-Oppożizzjoni Nazzjonalista attakkat lill kamra tal-Avukati talli din rrapportat lid deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi għall aġir tiegħu bħala avukat meta attakka lill-imħallef Giovanni Grixti qabel kellu jagħti deċiżjoni fil-qorti dwar il-ħelsien mill-arrest ta' Jorgen Fenek. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Joe Ellis Derlu li joħroġ kontra l-President tal-Kamra tal-Avukati Louis De Gabriele li kiteb lill-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja fuq l-aġir ta' Jason Azzopardi. Il-Kamra tal-Avukati urid tħassib għal kummenti ta' Azzopardi li taw impressjoni li l-imħallef seta' kellu konflitt ta' interess. Qalet li għalkemm il-ġudikanti jistgħu jkunu soġġett tal kritika huwa inaċċettabbli li wieħed jipprova jinfluwenza deċiżjoni billi eżatt qabel imħallef jitpoġġa f'delli kraħ. Il-Kamra tal-Avukati qalet li meta ġir bħal dan ġej minn xi ħadd mill-professjoni legali fejn suppost jaf aħjar l-affarijiet huma aktar serji. Dan qalitu wara li Jason Azzopardi nfexxi attakka lill-imħallef Grixti għaliex fl-2008 dan xtara dajsa mant missier Jorgen Fenek. Ftit wara kien żvelat li fl-istess sena lejliet l-elezzjoni ġenerali tal-2008 Jason Azzopardi talab lil Jorgen Fenek biex joħorġu ta' nies u jorganizza coffee morning għan-nies tad-distrett tiegħu fil-ballroom tal-Hilton mingħajr ma joħroġ ċenteżmu. Quddiem dan kollu d-deputat nazzjonalista Joe Ellis, l-avukat ukoll tal-Għaqda Repubblika, wera solidarjetà ma' Jason Azzopardi.